flimkien infasslu pjan sostenibli u fit-tul għal pajjiżna. Il-nuqqas ta' pjan tal-Gvern Soċjalista qed iwassal għal sfidi kbar għal familji u negozji, b'telf taħin fit-traffiku u żidiet qawwija fl-imwied b'mard respiratorju. Sostna dan il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia waqt laqa' ma' delegazzjoni mill-Kamra tal-Periti fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Adrian D'Elia qal il-pajjiż għandu bżonn pjan fit-tul sabiex jiġi deċiż fejn iridu nwassu lil pajjiżna fi żmien li ġej u mhix biss għada jew il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-pjan fit-tul għandu jinkludi reviżjoni tar-regolamenti tal-bini sabiex jirriflettu s-sitwazzjoni ta' pajjiżna llum u li tingħata aktar importanza lis-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. U għamil referenza wkoll għal bżonn ta' taħriġ għal professjonisti f'dan is-settur sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-aħjar użu mill-aqwa prattiċi kif ukoll minn teknoloġija ġdida. Meta tkellem dwar il-link permanenti bejn Malta u Għawdex, Adrian D'Elia qal il-Partit Nazzjonalista se jinsisti li qabel tittieħed id-deċiżjoni finali jiġu pubblikati l-istudji kollha tekniċi b'rabta mal-ambjent u dawk ġeoloġiċi u soċjali. Għal din il-laqgħa, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellima għal proġetti kapitali l-ippjanar u s-suq tal-proprjetà Marte Sportelli, mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar trasport u l-infrastruttura Toni Bezzina, mill-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Bruguglio u Michael Merċiqa, kif ukoll mill-kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali Grazzella Galia, Julian Borge, Giorgio Schembri u David Vassallo. Id-delegazzjoni tal-Kamra tal-Periti kienet immexxija mill-President Simon Vella Lineker.